Isabella Spinaci, meta kienet għadha daqsxejn ta' tarbija, kienu qataw qalbhom li din it-tarbija se jsebuha ħajja, kienet instabet mirduma ħajja f'dar imġarfa mill-attakki tat-toroq fil-Birgu waqt l-assedju l-kbir. Meta kibret u saret fajla din kienet iżżewġet lil ċertu negozjant Giuseppe Casauri. Da kien ġej u sejjer Spanja u darba minnhom f'Zaragoza fi Spanja kien xtara dak l-inkwatru ta' warajja. Is-santwarju tal-Madonna ta' Toċja jew tas-Samra fil-Ħamrun u tempju ta' kult Marjan fost l-ewlenin fl-istorja tal-Knisja Universali u fi ġrajiet l-umanità għaliex beda f'Antjokja, illum provinċja tat-Turkija fil-qedem il-kapitali tas-Sirja. F'din il-Knisja fl-ola parti tal-Ħamrun li kienu qabel isejħula ta' Braksja insibu l-inkwatru ta' Santa Marija b'Karnaġġjon Skur. Mhux ta' bxejn kienu jgħidula tas-Samra. Il-professur Raymond Manjon li riċerka ħafna dwar dan għallilna kif dan il-kult kien popolari. Dina kienet oriġinat propju fis-Sirja, mnejn mbagħad sabet ruħha Spanja. Il-kult tagħha sar wieħed mill-iktar jekk mhux l-iktar popolari fost is-Slaten u l-irġejjen ta' Spanja. Fis-santwarju li oriġinarjament il-Knisja kienet iddedikata lil San Nikola ta' Bari u fiha hemm l-istatwa ta' Santa Marija xogħol l-artist rinomat Ġilormu Dingli, il-professur Manjon spjega li kien San Pietru li minn Antjokja ħa ixbija tal-Madonna lejn Spanja. L-Ispanjoli bdew isejħula Atoċja u saħansitra l-kult infirex fl-Amerika Latina u anki ta' fuq. Xambek li kien ereq fil-fliegu miftuħ ta' bejn Florida u Havana kellu wkoll din ixbija Bizantina. U jekk tara fost l-immaġini li hemm anki ta' dan il-ġifen kbir fil-pruwa tiegħu hemm propju iġbija tal-Madonna tas-Samra li għandna kopja tagħha hawnhekk. F'din il-Knisja f'Malta fejn minħabba li kellha l-kult Bizantin l-Knisja Kattolika Rumana mhux dejjem tagħta l-importanza li xirqilha kien Dun George Prega li reġata il-ħajja lil din il-Knisja. F'din il-Knisja jidher ukoll fih dan il-Madonna il-Bambin, figura li hija popolari fost it-tfal fid-dinja Spanjola. Magħha kellek il-Bambin u dan ukoll beda il-Bambin mhuwiex ismar imma huwa jekk tara il-Bambin huwa wiċċu bajdani u dan wkoll dawwar madwaru kult importanti fost it-tfal u iż-żgħażagħ mhux biss ta' Spanja imma fil-kulturi kollha Latini u Spanjoli u jgħidulu is-Santonino. Is-Santonino li f'Malta nsibu eruq tiegħu anki fil-versi tal-Anja Ninu Ninu tal-Miliet, il-figura ta' dan il-bambin bħal pupu tidher f'diversi produzzjonijiet popolari. Mill-film Napoleon Dynamite sa anki video mużikali ta' Michael Jackson u sitcom li jsemmi ta' skular li hu il-professur Manjon. Li kien jisimha George Lopez kienet popolarissima fl-Amerika fejn dan għal-pupu jidher fil-Ċina bħala il-maskot ta' tfal f'din is-sitcom tal-familja li tiddomina f'din il-kommedja televiżiva. U mbagħad m'għandniex għalfejn ngħidu f'wieħed mill-videos popolari ħafna ta' Michael Jackson fejn inti għandek dana is-Santonino li jidher fi kwadru fuq is-sodda tiegħu fil-film ta' dan il-mibki kantant mondjali li jismu Beat It. Lura l-fondazzjoni ta' din il-Knisja tas-Samra li din l-aħħar waħda ddom minn fuqha mal-4 sekli, iżda l-festa ta' Santa Marija tiġi ċċelebrata b'devozzjoni li ma bħala il-koppja li ta' tħajja lil Madonna ta' Toċja u lis-Santonino għadha fil-Knisja. Lejn l-aħħar ta' ħajjithom il-koppja Giuseppe Casauri u dik kienet magħrufa bħala Elisabetta Spinaci għexu hawnhekk bħala eremiti, kien hawn il-kmamar tagħhom hawnhekk. Mietu f'tem ta' 10 snin bejniethom ftit qabel nofs is-seklu 17. Il-kult tal-Santa Marija ta' Atoċja u Santonino jibqgħu huma jinsabu mitfunin hawn.